Esperti fit-teknoloġija tal-informazzjoni qed iwissu dwar riskju ta' aktar tfixkila kif persuni kriminali qed ifittxu li jieħdu vantaġġ mill-qtuħ globali tal-IT tal-ġimgħa. Aġġornament difettus tas-software mill-kumpanija li tipprovdi sigurtà fuq l-internet CrowdStrike il-ġimgħa filgħodu affettwa computers li jużaw Microsoft Windows f'numru kbir ta' organizzazzjonijiet u kkawża qtuħ fis-sistemi tal-IT li waqqaf titjiriet, negozji, sistemi tal-kura tas-saħħa u banek globalment. Il-kap eżekuttiv ta' CrowdStrike George Kurtz skuża ruħu għal dan il-qtuħ u qal li sadattant inħarġet soluzzjoni iżda ammetta li jista' jgħaddi xi żmien qabel ma s-sistemi kollha jerġgħu jibdew jaħdmu. Wissa dwar persuni b'intenzjoni ħżiena li qal se jippruvaw jisfruttaw avvenimenti bħal dawn. Ħeġġeġ ukoll il-klijenti ta' CrowdStrike biex jibqgħu viġilanti. L-aġenziji ċibernetiċi fir-Renju Unit u fl-Awstralja qed iħeġġu lin-nies biex joqogħdu attenti għal emails, folots, telefonati u websites li jippretendu li huma uffiċjali. Eluf ta' titjiriet tħassru s-sistemi bankarji tal-kura tas-saħħa u tal-ħlas intlaqtu sew mill-qtuħ tal-massa għalkemm ħafna ajruporti qalu li s-sistemi tal-IT tagħhom qed jaħdmu mill-ġdid, il-vjaġġaturi qed ikomplu jiffaċċjaw tfixkila kif il-linji tal-ajru qed jippruvaw jirkupraw mill-impatt tal-qtuħ. Intant, is-sibt is-sitwazzjoni fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta reġgħet taħt kontroll u ftit it-titjiriet bdew ġejjin lura n-normal f'aġġornament wara l-kollaż dinji fit-teknoloġija tal-informazzjoni li fl-aħħar sigħat wassal għal kaos fl-ivvjaġġar, kelliem għall-ajruport qal lil TVM News li t-taqsimiet differenti fih dan l-ajruport Malti ħadmu biex is-sitwazzjoni tinżamm taħt kontroll u biex din tirritorna kemm jista' jkun normal malajr. Żied jgħid li s-sibt filgħodu tneħħew anki l-avviżi li ġew ippubblikati l-ġimgħa fuq is-sit tal-ajruport biex jafżaw lill passiġġieri dwar id-dewmien.